Wara li l-ex deputat Prim Ministru Chris Fearn u l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna tpoġġew taħt ta' akkuża brabta mal-iskandlu tal-isptarijiet, il-Ministru Michael Falzon insista li Fearn kien l-aqwa Ministru fid-dinja. Chris Fearn u Edward Cicluna qed jaffaċċjaw akkużi ta' għad-dannu tal-pajjiż b'miżappropriazzjoni u biqlieħ illi sar b'mod fraudolenti. Dan brabta mal-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna fil-każ skandalus ta' 3 sptarijiet. Il-ħamis filgħodu meta l-Ministru Michael Falzon kien affaċċjat bid-domandi ta' Net News huwa kompla joħroġ u għal Chris Fearn, Joseph Muscat kif ukoll Edward Cicluna hekk kif qal li m'għandu l-ebda dubju mill-integrità tagħhom. Dan minkejja li fl-aħħar ġimgħat żewġ maġistrati jikkonkludew li hemm biżżejjed provi sabiex dawn il-politiċi tal-Labor u oħrajn li kienu jokkupaw karigi għolin għandhom jaffaċċjaw ġuri, xi ħaġa li qatt ma ġrat fl-istorja ta' pajjiżna. Għalik hija sitwazzjoni normali li għandek il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali, l-ex deputat Prim Ministru u ex Prim Ministru li qed jaffaċċjaw akkużi brabta mal-iskandlu tal-isptarijiet? Mhux kwistjoni ta' x'nemmen jien, kwistjoni ta' serjetà, kwistjoni li fuq kollox hemm proċeduri legali jieħdu l-kors tagħhom u mbagħad wieħed jitkellem. Għalik hija sitwazzjoni normali iva jew le? M'għandix dubju fuq l-integrità tan-nies li semmejtli. Meta kien mistoqsi jekk hux tajjeb li Chris Fearn se jkompli jifforma parti mill-grupp parlamentari Laburista, Falzon b'ċertezza kbira qal li Fearn kien l-aqwa Ministru fid-dinja, l-istess Ministru li ħalla dan id-dil fraudolenti għaddej għal snin sħaħ. Bil-qorti qalet ċaru tont li għalkemm Fearn u Cicluna ġew informati b'dawn in-nuqqasijiet fil-kabinet qatt ma oġġezzjonaw u baqgħu jivvotaw favur li Vital Stewart ikomplu jingħataw il-miljuni minn but il-poplu mingħajr investiment. Chris Fearn kien l-aqwa Ministru li kien hawn fid-dinja fi żmien il-Covid, mhux qed ngħidu jien irrikonoxxitu l-ħu. Naħseb ir-riżultati hemmhekk jitkellmu waħedhom. Ġifieri għalik huwa tajjeb li persuna li ħajkun qed jaffaċċja dawn l-akkużi għandu jibqa' fil-grupp parlamentari. Nerġa' ngħidlek il-Ministru Chris Fearn il-ħila tiegħu mhux Malta biss hija rikonoxxuta fuq bażi mondjali. Dan il-każ tal-istarijiet kompla jżid il-pressjoni fuq il-gvern ta' Roberta Bela li għadu frisk minn riżultati elettorali xejn favorevoli fejn tilef siġġu fil-Parlament Ewropew u tilef il-maġġoranza f'numru kbir ta' kunsilli lokali.